Fl-aħħar 9 xhur f'pajjiżna twildu l fuq minn 35,000 tarbija bl-ebda ma titlef ħajjita la waqt titqala, la waqt li tilet jew la waqt il-ħlas. Dan ħareġ minn stqarrija li ħarġu numru ta' tobba li jagħmlu parti mid-Doctors for Life fejn permezz tagħha intqal ukoll li l-legalità tal-abort f'Malta ma jipperikolax is-saħħa tan-nisa anki f'ċirkustanzi fejn ikun hemm bżonn intervent mediku anki waqt titqala. Fl-istqarrija t-tobba wkoll għamlu sosten dwar il-pożizzjonijiet tagħhom dwar infezzjonijiet serji li jseħħu f'nofs it-tqala u ma qalu li għalkemm dan ir-riżultat pożittiv jeżisti, sitwazzjonijiet komplessi u li għalhekk iqanqlu problemi mediċi u etiċi iridu jiġu ċarati b'mod ċar u sensittiv. Għalhekk fix-xhur li ġejjin, il-grupp Doctors for Life se jkun qed jippubblika numru ta' position papers ibbażati fuq evidenza xjentifika blan li joffru stampa aktar ċara ta' dawn is-sitwazzjonijiet. L-ewwel position paper li qed tiġi pubblikata titratta l-każ traġiku ta' Savita Halappanavar fir-Repubblika tal-Irlanda. Din tiddiskuti għalhekk il-problema ta' infezzjonijiet serji li seħħu f'nofs it-tqala u li bekk ipoġġu f'periklu ħajjet l-omm u tik tat-tarbija fil-ġuf. Fl-istess position paper intqal li mir-riċerka u analiżi li twettqet b'dak li jiġri Malta huwa ċar li n-nisa tqal li għandhom bżonn intervent mediku f'pajjiżna biex isalvaw ħajjithom mhux se jiġu mċaħda mill-kura medika meħtieġa li għandhom bżonn. It-tobba ta' bilħaq sostnew li l-illegalità tal-abort f'Malta ma jipperikolax is-saħħa tan-nisa anki f'ċirkustanza fejn ikun hemm bżonn intervent mediku anki waqt it-tqala. Il-grupp Doctors for Life jittama li permezz ta' dawn id-dokumenti juru b'mod ċar li wieħed jista' jieħu ħsieb ħajjet l-omm u dik tat-tarbija mingħajr ma titpoġġa f'periklu l-omm.